Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Malta se tkun qed twaqqaf l-ewwel awtorità dedikata għall-azzjoni favur il-klima permezz ta' abbozz li se jkun qed jiġi diskuss fid-dettall fil-Parlament. L-Awtorità għall-Azzjoni dwar il-klima se tkun qiegħda tevalwa l-politika relatata mat-tibdil fil-klima biex l-azzjonijiet li pajjiżna qed jieħu biex jimmitiga u jadatta f'dan ir-rigward ikunu tassew azzjonijiet pożittivi u kkoordinati. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u r-Reġenerazzjoni tal-Port il-Kbir Miriam Dalli waqt konferenza tal-aħbarijiet fejn ġie spjegat f'aktar dettall l-abbozz li permezz tiegħu se tkun qed titwaqqaf din l-awtorità. L-abbozz jipproponi li l-awtorità l-ġdida twettaq diversi funzjonijiet fosthom li tqajjem l-arfin u l-kuxjenza akbar dwar it-tibdil fil-klima u l-azzjonijiet meħtieġa u li timplementa mekkaniżmi biex jiġu formulati u adottati strumenti legali fuq livell nazzjonali u internazzjonali b'rapportaġġ konsolidat ta' dak li jkun qed jiġi implementat. L-awtorità se tkun responsabbli wkoll li tħejji strateġija nazzjonali ta' adattament tal-klima li taġġorna l-Pjan Nazzjonali dwar l-Enerġija u l-Klima filwaqt li tiġbor id-dejta neċessarja relatata mal-azzjoni klimatika. Il-Ministru Dalli spjegat li l-Gvern hu determinat li jippromuovi għajxin sostenibbli u għaldaqstant spjegat li jeħtieġ azzjoni deċiżiva u koordinata favur l-azzjoni klimatika waqt li l-isfidi li jġib miegħu it-tibdil fil-klima jiddawru f'opportunitajiet. Qegħdin naraw li ikollna awtorità li tkun qiegħda tiffoka fuq l-azzjoni klimatika biex tħares lejn żewġ aspetti ewlenin, il-mitigazzjoni, ġifieri x'inhuma dawk l-affarijiet li l-pajjiż għandu bżonn jagħmel biex innaqsu kemm jista' jkun l-impatt fuq it-tibdil fil-klima. U t-tieni waħda l-adattament. Pajjiżna kif għandu bżonn jadatta ruħu għal tibdil fil-klima. L-att jistabbilixxi wkoll l-awtorità ikollha bord tad-diretturi u Kunsill Nazzjonali għall-azzjoni dwar il-klima. Biex isir l-aħjar użu mir-riżorsi, l-awtorità se tkun qed tieħu post l-Awtorità Maltija għar-Riżorsi MRA. Għal dan il-għan il-Gvern qed iressaq emendi għall-att dwar il-protezzjoni tal-ambjent. L-għan ta' dan l-abbozz hu biex jipprovdi għat-trasferiment tal-aspett tar-riżorsi mill-MRA għall-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi l-ERA. Bekk l-ERA se tkun qed tingħata responsabbiltajiet ġodda biex tiżgura l-aqwa użu tar-riżorsi minerali u tirregola l-minerali estratti. L-abbozz li jistabbilixxi l-Awtorità għall-Azzjoni dwar il-Klima huwa aċċessibbli fuq is-sit tal-Parlament.